F'Marzu tas-sena l-oħra daħal fis-seħħ roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma għall-kumpaniji, roħs li ġab miegħu inqas biżijiet fl-ispejjeż tal-operat. Fost il-kumpaniji li benefikaw kien hemm dawk fis-settur tal-manifattura, settur li ħaddem aktar minn 20,000 persuna f'pajjiżna. Waqt żjara li għamel il-Ministru għall-Finanzi Edward Cikluna lill-Kumpanija Thermoplastics Limited, id-Direttur Maniġerjali Kenneth Caruana tkellem dwar l-importanza tar-roħs fil-kontijiet. Għall-industrija bħal tagħna tal-plastik dan huwa benefiċċju ta' ferm ta' importanza kbira minħabba li l-industrija tal-plastik hija relatata direttament mal-prezz taż-żejt. Tajb ngħid li l-konsum tal-elettriku f'kumpaniji bħal dawn huwa kbir ħafna, x'ngħidlek. Allura ovvjament bis-saħħa ta' dan ir-roħs ġejjin iktar kompetittivi kemm f'Malta kif ukoll għal swieq barranin. Il-kumpanija Maltija tħaddem 28 persuna f'pajjiżna, fil-waqt li tħaddem 35 persuna oħra fabrika li fetħet fit-Tuneżija. Thermoplastics Limited tispeċjalizza fi prodotti ta' kwalità għolja, immanufatturati bl-injezzjoni fil-forma u toffri s-servizzi tagħha lil ditti kbar f'Malta u anka lil hemm minn xtutna. Caruana spjega kif fl-aħħar 4 snin il-kumpanija frankat 400,000 euro. Dan għax barra roħs fil-kontijiet investit ukoll f'makkinarju aktar effiċenti u li jikkonsma inqas dawl. F'termini ta' flus, biex nagħmilha sempliċi, magna antika tal-istess tunnellaġġ jekk tħaddem 24 siegħa sabat jiem fil-ġimgħa kienet tikkonsma madwar 2,000 euro fil-xar, daw il-magni l-ġodda jkunsma huma dwar 200 euro. Ġifieri d-differenza hija enormi. Il-Ministru Cikluna tkellem dwar kif is-settur tal-manifattura huwa rilevanti għaż-żminijiet tal-lum u għal daqstant il-Gvern huwa impenjat li jżomm il-kompetittività ħajja. Tant illi permezz tal-toħ tat-tariffi u anka tal-istabbilità f'dak li huma salari fiżavi il-produttività ta' dan is-settur, irnexxielna illi l-manifattura f'dan iż-żmien diffiċli iżżid 200 impjieg f'żmien sentejn u jekk aħna nxebħuh ma' sentejn ta' qabel naraw li l-impjieg kienu waqgħu b'500. Issa, sostna Cikluna, il-Gvern irid jassigura li dan ir-ritmu jinżamm biex din l-industrija tiqpa' tagħti kontribut għat-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna.